Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Robert Ferrante. Fl-istess ħin nixtieq anke niskuża ruħi li jumejn ilu nsejt insemmi l-isem ta' Nancy Bohaġar. Il-Qudiesa xorta kienet offruta għalija dan qed ngħidu għal persuna li qiegħda issegwina minn fuq il-mezzi tat-telekomunikazzjoni. Ejjew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek b'qawwa kbira għatina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bid-dnubietna titħaffef bil-grazzja u bil-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitana l-ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, int saħħaħtlu sliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem għax il-mulej hu l-blata ta' dejjem. Lil min kien fil-għoli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha, waqqaħħa għal isfel fit-trab xeħita, taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja ħanidħol minnhom u rotħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej il-ġusti jidħlu minnu, niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina ir-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe hu Alla, hu id-dawl tagħna. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Fitxu il-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħid li mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li jew fis-smewwiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widjien, qamu l-irwiefen, ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għaliex kellha is-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi
u ma jagħmilx li qiegħed ngħid, isir jiġbaħ lill-bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u iġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies nistgħu ngħidu m'għandux bżonn l-ebda tifsira. Għax it-tifsira jagħtilna Ġesu innifsu. Il-Vanġelu li jistedinna nagħmlu għażla ta' veru f'ħajjitna. Dak li aħna ngħidu għażla fundamentali. Meta tiġi biex tibni dar, trid tibnija fuq il-pedamenti. Jekk m'hemmx pedament, id-dar se tiġġarraf. Il-Vanġelu tal-lum iġibilna dan l-eżempju. Jekk int id-deċiżjonijiet li tieħu tieħudhom minn fuq il-kelma ta' Alla, mena ħajtek qiegħda fis-sod. Però araw x'jgħidilna anke fuq min jażel u jibna ħajtu fuq kelma ta' Alla, mhuwiex meħlus mit-tentazzjonijiet, mill-persekuzzjonijiet, anzi, il-persekuzzjoni ssir min nies tad-dinja għax jafu li aħna nibnu ħajjitna fuq Alla. Dak li issa qegħdin ngħixu anke preżentament bħalissa f'pajjiżna. Inwarbu l-liġi ta' Alla biex indaħlu l-abort. Alla jgħidilna ħarsu l-ħajja għax il-ħajja hi qaddisa u jien lill-Alla ngħidu bil-ħajja nilabbija kif irrid jien u nagħmel fejn jaqbilli. Għaliex? Għax qegħdin nibnu fuqna nfusna u mhux fuq Alla. Imma l-mulej jgħidilna x'ikunu l-konsegwenzi. U jagħtina dan l-eżempju. Il-bniedem li bena l-ħajtu fuq il-kelma ta' Alla, ġew il-widien, ġiet niżlet ix-xita, għamu l-irwiefen, ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx. Għax kellha s-sisien fuq il-blat. Imma dak li jisma' kliemi, attenti, hawnhekk Ġesu ma jgħidx dak li jwarrab kliemi, dak li jisma' kliemi imma ma jagħmlux, ma jwettqux. Isir jiġbaħ il-bniedem li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien, għamu l-irwiefen, ħabtu fuq dik id-dar u iġġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Jew nitolbu d-don tal-Ispirtu Santu eżies biex ma nkomplux ngħixu fl-ipokrisija tal-ħajja ta' kuljum. Ejjew nisemgħu il-kelma ma dik il-kelma nagħmlu ħilitna biex ngħixuha. U għalhekk ħajbat il-mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħu fuqna biex il-kelma li waslilna ngħixuha akkosta kollox. Għax aħna nafu li min jibni ħajtu fuq il-kelma tiegħu qiegħed jibni fis-sod. Il-mulej Ġesu ġej biex jolli l-fqajrin li jagħmlu r-rieda tal-Missier, nitolbu biex aħna nilqgħu bil-ħlewwa il-bxara tajba u aħna wkoll nibnu ħajjitna fuq il-blata soda li hija il-kelma tiegħu. Ngħidu flimkien ejja mulej u ibqa' magħna, ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli il-missjoni tagħha
li tgħin lill-bniedem mhux biss jisma' il-kelma ta' Ġesu, imma tgħinu wkoll iwettaqha fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Nitolbu għal mexxejja politiċi biex jifhmu li huma m'għandhomx jaħkmu bil-qawwa, imma għandhom ikunu ta' servizz imdawlin mill-kelma ta' Alla. Nitolbu għalina l-koll biex it-talb tagħna ikun jikkonsisti tassew fil-li nagħmlu r-rieda ta' Alla. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej bierek il-familji tagħna. Għamel li l-familji tagħna ikunu bejta amara fejn tiġi imħarsa il-ħajja mill-bidu tal-konċediment sal-aħħar. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Mulej għallimna ngħixu f'din id-dinja bil-ġustizzja u t-tieba tiegħek biex fil-waqt li nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħek aħna narfu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtu kbihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tatina fis-sema bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna il-fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġu l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċti intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewjiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulqej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dunubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. Għamel mulej li il-misteri li għalihom inġbarna ikunu taġita għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu flimkien dawn it-tliet avamarijiet l-Omra Marija nitolbuha hekk biex tatina l-qawwa li nagħmlu deċiżjoni ta' veru serja li nibnu ħajjitna fuq il-kelma ta' bina. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.